Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-lukanda Inside by Melija ta' 4,000 f'Buġibba. Il-lukanda għandha 86 kamra u tħaddem mal-50 impjegat. Intqal li dan hu investiment ta' aktar minn 10 miljun euro u li jsegwi dak privat u pubbliku li sar fil-lokalità fl-aħħar snin. Fi żjara fil-lukanda, Dr. Abela nnota li dan l-investiment u mmexxi u sar kollu minn familja Maltija. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru semma r-riġenerazzjoni taż-żona li qal ta' benefiċċju għar-residenti u t-turisti li jżuru Buġibba u tibgħat messaġġ ċar favur aktar titjib u aktar turiżmu ta' kwalità ogħla. Dr. Abela qal li l-Gvern sa jkompli jħeġġeġ investimenti bħal dan li jkunu ta' kwalità u ta' livell li anki jaħdem fuq infrastruttura aħjar, inkluża dik ta' trasport. Hawnhekk Dr. Abela semma li f'Mejju il-Gvern beda joffri servizz ta' fast ferry bejn Taslima, Buġibba u Għawdex sabiex itejjeb il-mobilità anki tat-turisti waqt li jkunu f'Malta. Il-Prim Ministru Abela irrefera wkoll għall-infurzar li qal sar fl-aħħar ġimgħat u l-leġiżlazzjoni li introduċiet l-on the spot fines kontra mġieba mhux xierqa fil-pubbliku. Dan għal Dr. Abela b'turija ta' kemm il-Gvern qed jieħu b'serjetà kbira l-ordni pubblika fit-toroq. Dr. Abela ġie kwotat jgħid ukoll li l-wasliet tat-turisti din is-sena huma pożittivi. Qal li bejn Jannar u Mejju waslu Malta kważi 1.7 miljun turist. Irrimarka wkoll li ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 5 xhur tas-sena it-turisti ħallew kważi 1.4 biljun euro fl-ekonomija ta' Malta. Żar il-lukanda f'Buġibba ma' Dr. Abela anke l-Ministru għat-Turiżmu Joe Etienne Abela.